Id-deċiżjonijiet finali dwar in-negozjati għal budget il-ġdid tal-Unjoni Ewropea jistgħu jsiru fl-ewwel xhur tas-sena d-dieħla fi żmien kritiku għal pajjiżna. Fil-most ta' Joseph Muscat qal li mhuwiex minnu li kif qal il-Prim Ministru pajjiżna se jieħu anqas flus għaliex sar aktar sinjur, iżda sempliċement għaliex fl-Unjoni Ewropea daħlu pajjiżi aktar fqar minnha. Il-mexxi Laburista saħaq li bħala moviment kull darba li l-affarijiet deru impossibbli kien kapaċi jinnegozja l-aqwa deals għal Malta. Gvern ġdid, kemm il-darba dan id-deal ikun għadu mhux konkluż minn dan il-gvern preżenti, nassigurakom illi gvern ġdid imexxi minni ħajkun qed iġib l-aqwa deal possibbli għal Malta fil-budget mal-Unjoni Ewropea. Dwar in-nominazzjoni ta' Tonio Borg bħala Kummissarju Ewropew, Joseph Muscat qal li kieku ma kinux għal voti li personalment irnexxilhom iġibu l-4 Europarlamentari Laburisti, Borg ma kienx jiġi approvat. Fin-nofs iżda kien hemm isem pajjiżna li ma setax jgħaddi minn umiljazzjoni oħra. Joseph Muscat qal li f'25 sena ta' gvernijiet nazzjonalisti saru affarijiet tajbin, iżda fl-aħħar 4 snin Lorenz Gonzi farrak dak li bena il-predeċessur tiegħu, xi ħaġa li tinħass anki minn nazzjonalisti ġenwini. Gonzi PN qed juri arroganza, inkompetenza u medjokrità fit-tmexxija. Medjokrità ta' gvern li jiftaħar b'kumpanija Brażiljana li ma sarfet f'xejn, li jgħid li ħoloq 350 miljun post tax-xogħol, li jgħid li qed jintefqu 6,000 euro kuljum fuq kull student meta qed jintefqu ftit aktar minn 18,000 euro, u ta' Prim Ministru li lanqas jaf kemm jiswa barmil żejt. Nies li fl-elezzjoni li għaddiet ma vvotawx. Din hija d-dar tagħkom, flimkien nistgħu naslu biex verament waslu għal bidla fid-direzzjoni li dan il-pajjiż għandu bżonn. Joseph Muscat qal li waqt li Gonzi PN qed juża l-arma tal-biża', il-moviment madwar il-Partit Laburista huwa mibni fuq it-tama u l-aspirazzjoni.